tkompli l-kampanja negattiva tal-kap nazzjonalista Adrien Delija fejn f'intervent telefoniku fuq ir-radju tal-partit. Adrien Delija baqa' jsostni li Malta mhux pajjiż normali. B'reazzjoni għal dan, fist-qarrija l-Partit Laburista semma kif il-kap nazzjonalista jinsab f'Dadija b'tali mod li ma jitkellimx dwar ir-reputazzjoni tajba li għandha Malta li għal dal-boħra rreġistrat surplus li minnu qiegħed igawdi kulħadd. Għaliex dan il-gvern jagħżel li jqassam il-ġid li minnu jgawdu wkoll familji li huma ġejjin mill-faxxa vulnerabbli. Adrien Delija għażel li jduq it-nabbar b'rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea u jużah sabiex jattakka lill-gvern u jnissel sens ta' biża' fil-qasam tas-servizzi finanzjari. Però naqas milli għamil referenza għal risposta maħruġa mill-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus l-FIU li qalet li għandha riservi serji dwar il-proċess li adottat l-istess awtorità u li fil-futur qrib ser tkun qed tressa it-tweġibiet tagħha. Il-Partit Laburista innota kif ironikament il-kap nazzjonalista ġab eżempju persuni li ma jħallsux il-vat meta kienu stess li għal snin għamel dan u li għatem mistoqsijiet dwar kif irregolarizza ruħu. Il-Partit Laburista semma kif fil-waqt li Adrien Delija jagħżel li jdoq l-istess diska negattiva. Il-gvern ser ikompli jaħdem sabiex jinkisbu aktar riżultati li jserfu f'aktar għajnuna lill-familja Maltin u għawċi minn kwalunkwe ġenerazzjoni fosthom anke l-anzjani li għal dal-boħra ser ikunu qegħdin igawdu minn żieda oħra fil-pensjonijiet.